طيب kull bniedem, kull familja, kull raħal, kull pajjiż, fatt id-dinja kollha hija impenjata biex nfittxu soluzzjonijiet għal problemi li hemm qudiemna. Xi wħud kollha kemm aħna nafu li hemm problemi, mhux kollha kemm aħna narfu li huma l-akbar problemi jew li hija l-ikbar problema li hemm qudiemna li allura kawża tagħha qed toħloq dan il-mijiet għad innumerabbli ta' problemi oħra. Kultant il-trattament tagħna għall-problema s-soluzzjoni li nsibu hija pjuttost superfiċjali, jekk mhux tad-daħħal. Nisimgħu dwar x'qed jgħid ħaddieħor u x'inhi l-fad ta' żminijietna, x'inhi l-ħaġa popolari u bħall-imdzagħżen nibilgħuha. Asmajna fuq ir-radju, fuq it-televiżjoni jew qala tali professur. Jien niftakar każ illum niftakar ċerta nostalġija darba missier meta konna għadna żgħar sitt ulied miegħu iddeċieda illi rid ibaħħar id-dar. Il għaliex jew qal li daħal xi ħaġa ħażina ma nafx kienet il-problema eżattament, imma għata żebbuġ għata l-weraq ta' żebbuġ mill-mandra u għamilhom ġo platt tal-enemel u qabdu u nduru minn għalija kienet isir xi talb ukoll u minn għalih solva il-problema. Il-problema baqgħet hemm anke r-riħa tal-weraq maħruq baqgħet hemmhekk għal diversi jiem. U dak li naraw il-bniedem qed jagħmel madwarna huwa proprjament hekk. Qiegħed jieħu xi tip ta' azzjoni, però qiegħed jikkonsulta jew qiegħed jaraf jimxi fuq l-aqwa parir illi ħadd ieħor jista' jtieħ. Qed ngħidha kollu għaliex għalina hija xi ħaġa evidenti illi l-parir illi nistgħu nimxu fuqu b'sigurtà huwa proprjament il-parir tal-ħalliq tagħna. Meta Alla bl-ispirtu tiegħu nebbaħ lill-profeti biex jiktbu dan li aħna nsibuh illum bħala l-Bibbja mqazza, hawnhekk għandna l-manwal għal ħajjitna. Għandna l-soluzzjoni għal kwalunkwe problema. Għaliex aktarx milli huwa ktieb ta' psikoloġija illi għandi l-problema u ħammu f'dal kapitlu jew f'dan il-ktieb biex insib l-iskrittura turina min huwa Alla u speċifikament min huwa s-Salvatur tagħna. Pawlu jgħid lil Timotju l-iskrittura kapaċi tagħmlek għaref ħalli tottieni jew tikseb is-salvazzjoni illi hija permezz tal-fidi fi Kristu Ġesu. U hemmhekk allura bdejna biex aħna sirna kapaċi biex nissaraw mal-bqija tal-problemi tal-ħajja. Mingħajr il-maħfra li kisbilna Ġesu Kristu maħniex kapaċi illi nittakiljaw il-bqija tal-problemi tal-ħajja. L-iskrittura hija l-ktieb li tagħtina t-tama għaliex kull ma hu miktub ħareġ minn fomm Alla. Alla ikkomunika magħna, Alla kellimna u Alla irid l-uliedu speċifikament illi jagħtu każ kelmtu. Jagħtu każ kelmtu. Kemm hija għażiża l-kelma ta' Alla għalina. Aħna bħala evanġeliċi ngħidu u bir-raġun illi l-fidi tagħna hija msejsa fuq l-iskrittura biss, l-iskrittura kollha u xejn fl-iskrittura. Ġifieri suppost it-twemmin tagħna kif ukoll l-istil ta' ħajja li aħna ngħaddu hemm barra minn ġimgħa l-oħra tkun konformi, tkun taqbel ma' dak illi għallimna Sidna Ġesu Kristu. Xi ħaġa anqas minn hekk hija soluzzjoni bażwija ngħidu hekk, hija soluzzjoni li ma treġix, illi ħadd iddiżappuntak. U allura għalhekk xtaqt illi ndawwar l-attenzjoni tagħkom fuq dan vera stanza qasira però naf li jeżisti ktieb fil-librerija tagħna ktieb fuq Salm 119 biss, ktieb oħxon daqshekk. Ġifieri possibbli fih daqshekk f'dan is-salm iva. Però fil-ftit ħin li għandna se naraw kif jista' żagħżugħ iżomm triqtu safja. Hija mistoqsija tajba.
kif jista' żagħżugħ iżomm triqtu safja. Aħna li għaddejjin minn din il-modija, tajjeb, għandna d-data ta' twelid tagħna, se jkollna wis probabbli d-data tal-mewt tagħna, u għaddejjin minn punt għal ieħor. Tajjeb, min qiegħed jingħaqad magħna fil-istudju tal-avvanz tal-Pellegrin, naraw li l-ħajja tagħna prattikament hija li Alla jridna noħorġu minn belt il-qirda, tajjeb, fejn hemm it-teddida tal-ġudizzju u r-rovina eterna imdendla fuqna, tajjeb, u allura ħanaqbdu triq, ħanitlu mill-bib id-dejjaq li huwa Sidna Ġesu Kristu, Ġesu nnifsu jgħid għaddu mill-bib id-dejjaq għax wiesa' hija triq li tagħti għall-telfien ta' dejjem. U allura minn hemmhekk ħanaqbdu pellegrinaġġ li wassal minn belt il-qirda għal Sion ta' fuq. Il-belt li Alla ħejja għal dawk illi jħobbuh. U l-Bibbja hija attraenti għal dawn it-tip ta' nies. Għal tip ta' nies li jafu li hawnhekk ma nistgħux inniżlu eruqna, ma nistgħux nibnu xi imperu illi jdum. Aħna qegħdin fitxu belt li tibqa', illi l-perit u l-bennej tagħha huwa Alla nnifsu. Tajjeb, u allura kif jista' żagħżugħ iżomm triqtu safja? Il għaliex din hija l-problema tagħna. Illi aħna nies bnedmin maħmuġa. Għandna dnub. Kif nistgħu neħilsu mill-vizzju? Kif nistgħu neħilsu mill-prattika jew li d-dnub jiddomina fuqna, jaħkimna, iżomna li dejjem qegħdin nirrepetu l-istess żbalji, l-istess fallimenti. Hemm soluzzjoni. U l-fatt li David hawnhekk qiegħed isaqsi il-mistoqsija ifisser illi qed jagħtina tama biex jurina fejn tinsab is-soluzzjoni. Kif jista' żagħżugħ iżomm triqtu safja? Billi jħares il-kelma tiegħek. Idu kunu nies ta' ktieb wieħed. Nies illi għalina il-kelma t'Alla hija kollox f'kollox. U biex jagħmilha aktar ħanidu hekk pointed il-mistoqsija, kif jista' żagħżugħ il-għali għax kif nafu min għadda minn dan il-perjodu ta' omorna, iż-żożija hija naħseb jiena l-aktar perjodu, l-aktar stadju diffiċli fl-omor tal-bniedem. Il-għaliex iż-żagħżugħ jibda jinduna li għandu l-ġwienaħ u jgħid fil-bejta mawmu missieru, tajjeb, però il-ġwienaħ għalkemm qegħdin hemmhekk m'għandhomx riġ biżżejjed u dan ħajbda jtir u probabbilment ħajxkana mal-art, malli jipprova jtir mill-bejta ħajxkana mal-art. Hemm periklu kbir fiż-żożija illi ma tinsabx f'ebda stadju. Allura meta jgħid kif jista' żagħżugħ, jiġifieri jekk kapaċi l-kelma t'Alla żommna milli nixkanaw, milli nagħmlu traċedja ma' ħajjitna stess, tajjeb, għal żagħżugħ kemm aktar għalina. Illi aħna għaddejna minn dak il-perjodu. Għalhekk l-Apostolu Pawlu jgħidu lill-kollega tiegħu il-Timotju. Timotju kien ħafna iżgħar fl-età minn l-Apostolu Pawlu u jgħidlu aħrab ukoll ix-xewqat ħżiena taż-żożija. Il-passjonijiet, it-taqlib li jkun hemm ġo fina, moħħna qed jinbidel, l-emozzjonijiet tagħna qed jinbidel, għajnejn qed jinfetħu. Aħrab il-passjoni taż-żożija ma fittex il-ġustizzja, l-fid, l-imħabba u sliem ma dawk li jsejħu l-mulejb għal b'safja. Pawlu qed jgħidu l-Timotju flok ma tfittex kumpanija ta' nies li m'għandhomx dik il-maturità, fittex is-safa ma dawk li isejħu l-mulejb għal b'safja. Alla qed jagħtina s-soluzzjonijiet. Qegħdin nagħtu kasom. Daniel kien wieħed minn dawk illi għalkemm kien fid-daqqa u l-ħin sab ruħu maqtuħ mill-ambjent komdu ta' daru. Daniel kien minn dawk illi ittieħed fl-eżilju. Filli qiegħed f'Iżrael, tajjeb, it-taqlib li kien hemm spiċċa biex sitwa sab ruħu fil-Babilonja ma ftit żgħażagħ sħabu Shadrach, Meshach, Abednego ma tantx kienu fil-maġġoranza, tajjeb, u allura fid-daqqa affaċċjati f'kultura pagana. Kultura pagana li faċilment timbukkak, faċilment tibelek, tiddevorak. U Daniel
Għaliex il-kelma tal-Alla kienet f'qalbu kien kapaċi jirreżisti. Kif nafu sewwa. L-awtur hawnhekk mela jagħtina biex jurina kemm hija ta' bilħaq it-teżi tiegħu korretta. Kif jista' żagħżugħ iżomm triqtu safja billi ħares il-kelma tiegħek. Jekk aħna l-iskrittura nżommuha bħala l-mappa tagħna, bħala d-dawla rġlejna u musbieħa l-modija tagħna, il-ħajja tagħna se tkun ta' bilħaq trofew tal-grazzja tal-Alla. Alla se juri il-fedeltà u l-qawwa tiegħu permezz tagħna. Għalkemm aħna dgħajfin fina nfusna, Pawlu jgħid li aħna maħna xejn aħjar minn ġarrar tal-fuħħar, biċċa ċaqqufa, sabiex Alla juri l-qawwa tiegħu. Kemm kapaċi jittrasforma, kemm kapaċi jibdel il-bniedem minn midneb għal bniedem qaddis, bniedem li ta' bilħaq iħobb il-Alla. L-awtur allura jagħtina prova mill-esperjenza personali tiegħu, infatti jekk kompli taqra l-istanza, kull vers minn 10 sa 16 qed jgħid xi ħaġa dwaru nnifsu issa. Mela qed jgħidilna mill-esperjenza tiegħi jiena nista' ngħidilkom kemm verament li jekk wieħed jordna ħajtu skont il-kelma tal-Alla dan se jirnexxi. Ħafna nies jordnawha skont x'qed jitgħallmu mill-psikoloġija, oħrajn minn skont magħluhom il-ġenituri tagħhom, il-ġenituri għandna imbirku l-Alla għalihom u nħobbuhom u napprezzawhom. Però ma jfissirx li kull magħlmuna kien korrett. Naħseb jiena hija xi ħaġa ovvja. Billi inħares il-kelma tiegħek, din hija t-teżi. U allura ħajibda biex jgħidilna illi biex ta' bilħaq il-kelma tal-Alla tkun effettiva f'ħajjitna, għaliex, nemnu li għal-kelma tal-Alla illi tidderġina t-triq, illi bija Ġesu nifsu jgħid, fitxu fl-iskrittura, għax intom taħsbu li fija għandkom l-ħajja dejjem. Madankollu ma tridux tiġu għandi. Hija l-iskrittura li tagħti xhieda tiegħi, madankollu ma tridux tiġu għandi biex ikolkom il-ħajja. L-iskrittura tagħti xhieda ta' Kristu. L-iskrittura turina il-dak li ta' bilħaq neħtieġu. U neħtieġu urġentament. Ġesu wara qam minn bell-imwiet u ltaqa' ma' dixxipli fetħilhom l-iskrittura, fetħilhom moħħhom biex jifhmu l-iskrittura. U beda minn Mosè u s-Salmi u l-Profeti. U wrihom il-ħwejjeġ kollha li kellhom x'jaqsmu miegħu. U allura l-iskrittura ta' bilħaq tagħmlilna l-ġid, ta' bilħaq kapaċi illi tpoġġina fit-triq korretta biex nkunu kapaċi insolvu il-problemi tal-ħajja, però rridu napproċċjaw l-ewwel b'integrità. L-ewwel punt. B'integrità. Jekk inti se tapproċċja l-iskrittura għal wiċċ in-nies, jew biex toġob il-ħadd ieħor, jew b'nofs kedda, jew għal kwalunkwe raġuni oħra, fejn qalbek, meta inti qed taqra, meta inti qed tisma' l-iskrittura. Kif qed tagħmel dan? Vers 10 jgħidilna b'qalbi kollha fittixtek. B'qalbi kollha, mhux b'nofs qalb, Jiġifieri bil-persuna reali li jien quddiem Alla. Aħna ma nafux il-xulxin. Nafu ħafna fatti dwar xulxin, nafu l-ismijiet u ħafna dettalji oħra, però bażikament ma nafux il-xulxin. Alla biss jafna. Alla biss huwa omniscienti. Li jaf x'inhu għaddej minn moħħna, li jaf x'inhu ma l-aspirazzjonijiet tagħna, l-ambizzjonijiet tagħna, l-biżgħat tagħna, il-ferħ tagħna. Hawnhekk qed jgħidilna b'qalbi kollha. Salm 119 vers 2 jgħidilna ħenjin dawk li ħarsu x-xhidiet tiegħu u jfittxuh b'qalbhom kollha, mill-bidu tas-salm ġifieri jgħid. Illa li jridu nfittxuh b'qalbna kollha. Jekk hija xi ħaġa ta' formalità, xi ħaġa ta' drawwa, illi llum il-ħadd u allura u nieqfu hemmhekk, hija xi ħaġa perikoluża. Jekk ma Ġesu jgħidilna għamru fija u jiena nagħmmar fikom. Min jagħmmar fija bħal fera fid-dilja dan hu li jagħmel ħafna frott. Għax apparti minni, mingħajri, ma tistgħu tagħmlu xejn. Ġifieri ir-relazzjoni tagħna mal-mulej trid tkun kontinwa, mill-qalb. Ġeremija 24 Alla ikellem lill-poplu tiegħu 24 vers 7 u jgħid jiena nagħtihom qalb biex jarfuni. Li jiena l-mulej
U huma ikunu l-poplu tiegħi u jiena nkun Alla tagħhom. Għax jerġgħu jiġu għandi b'qalbhom kollha. Alla tabla kapaċi jirrestawrana, żbaljajna kemm żbaljajna, imkissrin kemm aħna mkissrin. Ġesu lil Pietru irrestawrah vera. Saqsi xmum bin Ġwanni tħobbni int aktar minn dawn u reġa' saqsijielu. Pietru fl-aħħar infaqa. Vera? U għallu mulejn taf kollox, intaf ħobbok. Pietru bl-azzjoni tiegħu wera li qalbu ma kienx mal-mulej. Ma Ġesu rrestawrah. U ma jiġu għandi b'qalbhom kollha. Bħalma għamel Eżdra il-qassis dak iż-żmien kritiku meta il-poplu tal qed jerġa' lura lejn artom fil-Palestina. Jgħidilna dwar dan il-personaġġ. Eżdra kien ħejja qalbu biex ifittex il-liġi tal-mulej. Il-qari jew l-inkontru tiegħek, il-laqgħa tiegħek mal-kelma tal-Alla, jekk hija ta' kafkaf, jekk hija tal-għaġla, jekk hija bħalma nagħmlu ħafna affarijiet oħra bla doġġ. Kif tippretendi? Il-kelma tiegħek il-kelma tal-Alla ħatħalli impatt fuq ħajtek. Ma jistax ikun. Ma jistax ikun. Eżdra ħejja qalbu, prepara qalbu biex ifittex il-liġi tal-mulej. U jagħmilha. U hekk jgħallem f'Iżrael l-istatuti u l-ordinanzi divini. Ġifieri Eżra ħejja li nnifsu biex ikun kapaċi jitgħallem il-kelma tal-Alla, ħalli mbagħad ukoll jgħallimha u l-ħadd. Kif nistgħu ninfluwenzaw il-ħadd ieħor? Mhux bordnijiet bla doġġ u polizjeski, speċjalment jekk aħna ġenituri, imma billi nkunu modelli għal ħadd ieħor ta' mħabba, ta' sabar, ta' fedeltà, ta' fehma tajba. Tajjeb, mela l-kelma tal-Alla l-ewwel qed iridu napproċċa b'integrità, l-integrità tal-qalb u allura wkoll bit-talb. Jekk aħna qegħdin nagħmlu dak l-iżball bażiku illi għax minn għalik taqra ħafna kapitli mill-iskrittura kuljum qed tagħmel xi bravura, insija. Dik hija sqaq li ma wasal imkien. Alla jkellimna bil-Bibja mqazza. Aħna jridu nkellmuh u hemm li tinbena r-relazzjoni. Hemm li għandek ir-rabta bejn il-ħallieq u l-lejqa, bejn il-feddej u l-mifdija tiegħu. Alla jkellimna aħna rridu inwieġbu bit-talb tagħna. L-istess Salm vers 10 issa. Qalbi kollha fittixtek tħallinix nitbiet mill-kmandamenti tiegħek, x'talba sabiħa din vera? Appell ġenwin lill-Alla tħallinix nitbiet mill-kmandamenti tiegħek il-għaliex kif tajt waħda mill-hymns li aħna nkantaw kemm huwa veru li kull wieħed minna jista' jgħid prone to wander, Lord, I feel it. Prone to leave the Lord I love. Vera ngħidu nħobbu il-mulej, imma kemm għandna dik ix-xeħta dik l-inklinazzjoni li ninsewh fil-bżulija tal-ħajja meta nkunu fuq il-post tax-xogħol. Prone to wander. U għalhekk tit-talba hija tant pertinenti, hija tant preċiża, tant tot għalina tħallinix nitbiet mill-kmandamenti tiegħek. Talba ta' umiltà fl-aħħar mill-aħħar, illi ninsabu dipendenti fuq il-sosten tal-Alla, fuq il-qawwa tal-Alla. Fl-istess Salm vers 118 jerġa' appellalu. Isimgħu, jien int affiċt lil dawk kollha li jitbedu mill-istatuti tiegħek għax kliemhom kollu malizzja u gideb. Dawk li jitbedu mill-kelma tal-Alla, Alla ma jħux pjaċir bihom, mhux vera. Ma xedin ngħidu li Alla mhux kapaċi jirrestawra, anzi naffermawha. Imma meta nersqu kelma tal-Alla b'mod biered, jew ta' kafkaf, jew bit-traskuraġni, mingħajr ma aħna qegħdin nafdaw fih. U jiena saqsikom li hu l-aħjar mod kif tista' tesprimi li inti qed tafda f'Alla, mhux bit-talb. Fitxu qatt taħsbu li tistgħu tgħixu ħajja Kristjana ta' kwalità mingħajr ma tiltaqgħu mal-mulej ħalli jkellimkom, taqraw dak il-kapitlu u kellmuh lura.
Din hija l-komunjoni li aħna għandna l-privileġġ li ngawdu mal-Mulej. Il-kelma tal-Alla wkoll tagħmlilna l-ġid u ta' bilħaq tibdilna jekk aħna napprezzawha. U jekk ta' bilħaq napprezzawha, nimmemorizzawha. Konna għamilna xhur jekk mhux snin nipprova ndaħħal did-disciplina fostna jiena. Kemm importanti li nimmemorizzaw il-kelma tal-Alla, illi nitalmuha bl-amment. Nitalmuha bl-amment. Versi partikolari, versi li jgħoddu għalina. Jekk inti għandek ħabta li tinkwieta kaxxa nkwieti ħin kollu. Mela l-ewwel Pietru 5, vers 7, itfgħu fuqu l-hemm jew l-inkwiet tagħkom fuqu għax hu jieħu ħsiebkom. Għandek bżonn titgħallem, jekk inti kull darba tgħaddi l-ġurnata u tagħmel kollox tagħmel Alla jbierek, li titlob. Allura għandek Filippin vers 4, kapitlu 4 vers 6. Illi għandna nitolbu lill-Alla bir-ringrazzjament u brat il-ħajr. U ma ninkwitaw għal xejn. Li timmemorizza l-kelma tal-Alla jfisser ħaġa waħda. Jfisser kemm ta' bilħaq hija għażiża li kemm ta' bilħaq tapprezza. Marija hekk għamlet. Marija meta Alla daħħala fil-pjan tiegħu u ħatara bi grazza biex tkun il-Messija. X'inkiet għaddejja minn dak l-esperjenzi uniċi, vera? Luqa jgħidilna dal-kumment dwarha. Marija kienet iżżomm da kollu u taħseb fuqu f'qalba. Kienet timmedita. Taħseb fuqu f'qalba. David mela għandu raġun meta jgħidilna li f'qalbi jiena ħbejt kelmtek biex ma nitnibx kontra tiegħek. Taħbi x'taħbi? Ġieli ħbejt xi ħaġa li għalik ma tiswa xejn? Tmur tgħid diħa naħbija pereżempju taħt il-gradenza fejn jidħol ħalliż żgur mhux ħajsiba. X'naħbu aħna fit-dar? M'hemmx għafen ngħid. Dak l-affarijiet li huma oġġetti prezzjużi għalina. Il-ġojellerija tal-mara, il-ftit cash li jkollna d-dar, dawk naħbuhom. Għaliex? X'huma prezzjużi, huma eżis għalina. Narfu l-valur tagħhom. F'qalbi jiena ħbejt kelmtek. U r-riżultat x'inhu biex ma nitnibx kontra tiegħek. Meta ta' bilħaq nieħdu fuqna dal-impenn illi jiena rrid mhux immiss mal-kelma, rrid nassorbija fiha nnifsi. Ir-riżultat ikun biex ma nitnibx kontra tiegħek. Għax meta inti tiffaċċa t-tentazzjoni mbagħad, f'moħħok x'ħajitla? F'moħħok x'ħajitla? Ħajitla dak li hemm f'qalbek. Għalhekk hija tant importanti. Il-kelma tal-Alla tagħmilna l-ġid ukoll jekk aħna narfu wkoll il-ħtieġa tal-illuminazzjoni divina. Ħafna nies jaqraw l-Iskrittura u jaslu għal konklużjonijiet skont ma jgħidilhom moħħhom. B'ċerta anke nissogra ngħid arroganza, imma forsi hija aktar ignoranza illi jaqraw u jaslu għal konklużjoni u allura mhux tab xejn illi n-nies ta' barra jgħidulna il-Bibja taqra u tagħmel biha li trid. Aħa, jekk m'intix tfittex il-ħsieb ta' Kristu fiha, kulħadd jagħmel biha li jrid u tista' tgħawwiġha bħal biċċa ħaġina faċilment. Imma id-dixxiplu ġenwin dak illi verament irid jonora l-Alla ma jinteressax x'naħseb jien. Jew x'qal ħadd ieħor, imma irrid nifhimha skont kif iridni Alla. Skont kif iridni Alla. U allura din li aħna nitolbu l-Alla għall-illuminazzjoni tiegħu. Min jagħtiju aħna niddawlu f'qalbna mill-Ispiritu Santu. Ġesu jgħidilna jien ħatikom paraklitu ieħor u se jgħallimkom il-verità li jiena għaddejtilkom u se jigglorifika lili. Għalhekk huwa importanti imbierek intom Mulej għallimni l-istatuti tiegħek. Għallimni hawn nies illi huma professuri skolari kbar u minn kif jitkellmu juruk illi mhumiex nies salvati. Il-Kristu Ġesu ma jafuhx. Tant għandhom moħħhom mimli b'affarijiet oħra. Anke affarijiet bibliċi.
però m'għandhomx l-illuminazzjoni divina. Pawlu l-Apostlu meta kiteb lill-Efesin darbtejn waqaf nofs littra u qalilhom qed nitlob għalikom. Araw x'kien qed jitlob għalihom. F'kapitlu 1 vers 15 tal-ittra tiegħu. Jgħid għalhekk jien ukoll wara li smajt bil-fidi tagħkom f'Sidna Ġesu l-imħabba li qaddisin kollha. Ma ngħidix nizzaħħar l-Alla għalikom billi nsemmikom fit-talb tiegħi. Pawlu għaraf l-importanza illi dawk illi għarfu li Kristu issa jkunu mdawla, ikunu illuminati biex Alla ta' Sidna Ġesu Kristu missir il-glorja jagħtikom spiritu ta' erf u rivelazzjoni ħalli jkollkom għarfa sħiħa tiegħu. Illi nsiru nafuh fil-milja kollha tiegħu billi idawlilkom l-għajnejn ta' moħħkom ħalli tkunu tafu x'inhi t-tama tas-sejħa tiegħu. Il-fatt li Alla sejħilna bliema tama bit-tama tal-ġenna. Meta nibdew nirrealizzaw dal-affarijiet, nibdew narfu kemm ta' bilħaq hija imprezzabbli il-fidwa illi għalanna Sidna Ġesu Kristu. U ma nkunux ma nazzardawx nagħmlu bħalma ħafna nies li babsu u jimmiżinterpretaw il-kelma tal-Alla. Ma l-interess tagħna jkun biss li aħna nfittxu il-fema ta' Alla fl-Iskrittura. L-Iskrittura wkoll tagħmellek il-ġid. Interessanti din. Meta taqsam ma' ħadd ieħor. Forsi ma narawx il-konnessjoni, però fil-salm tiegħu l-awtura u jgħidilna b'xoftejja jiena xandart il-ġudizzju kollha tiegħek li inti tajt b'fommok. B'xoftejja jiena xandart, jiena qsamt ma' ħadd ieħor. Għarraft il-ħadd ieħor il-ġudizzji li inti tajt b'fommok. L-importanza li dak li Alla qed jagħtina ma sfax inżommu ħalina nfusna. Ġesu jgħidilna intom irċivejtu b'xejn, aħdu b'xejn. Alla jridna li nkunu strumenti tal-barka tiegħu. Illi mhux biss jimla lilna imma mit-tifwir mill-milja ta' qalbna għandu jitkellem il-fomm, vera u le? Mill-milja tal-qalb jitkellem il-fomm. U allura jekk minn għalik qed titgħallem l-Iskrittura u qiegħed iżomm għalik innifsek, nista' nassigurak li mhix tagħmellek il-ġid kif suppost. Għaliex Alla jagħtina l-kelma meta kellem l-Abram qallu jiena nbierkek u nagħmlek barka. Mhux biss nbierek lilek, imma nagħmlek barka bik jitbierku l-ġnus kollha tal-art, kif infatti qed jiġri fil-ġurnata tal-lum. L-importanza li aħna naqsmuha ma' ħadd ieħor. Min? Nies li Alla jpoġġi fil-modija tiegħek skont il-provvidenza tiegħek. Nies li forsi tiltaqa' magħhom ta' kuljum, kollegi tiegħek, raba tiegħek. L-Iskrittura wkoll tagħmilna l-ġid jekk aħna nagħmlu għall-ferħ tagħna. U hawnhekk nasib jiena meta nibdew nitlu nfandu l-isfel. X'hemm f'qalbna? Xi ferraħna? Xi PlayStation, xi film tajjeb, xi logħba futbol, xi ferħek fil-ħajja. Dawk huma kollha bħal meta missier għal-innejja ħanbaħru d-dar. Għal sa'tejn u l-affarijiet baqgħu kif kienu. Ma jekk il-ferħ tagħna nfittxuh persistentament falla. X'qal David? Int turin il-modja tal-ħajja quddiemek hemm il-milja tal-ferħ, il-fullness tal-ferħ. Fuq l-mintek għamax għal dejjem. L-Iskrittura skan kapaċi tweġġana għax tikxfilna għawarna, tikxfilna l-gburija tagħna, l-arroganza tagħna, id-diżubbidjenza tagħna, l-idolatrija tagħna. Daqshekk jew ukoll kapaċi tferraħna meta tqarribna lejn Alla. Alla li kapaċi jagħtina l-indiema minn dal-affarijiet. U allura importanti li l-Iskrittura nagħmluha il-ferħ tagħna. Il-ferħ tagħna. ċertu mediċina ma nidux pjaċir noħduha, però noħduha għaliex għax nafu li eventwalment ħatamlilna l-ġid. Morra
fit-toma, però nafu li jekk nibqgħu noħduha ħatamlilna l-ġid. Vers 17 jgħidilna, jiena nifraħ fit-triq tax-xhidiet tiegħek, daqs li kieku kelli l-ħana kollu, daqs li kieku kont l-ikbar miljonarju. X'panorama qed jagħtina hawnhekk, vera? X'atteġġament li l-ħajja. Ġesu jgħidilna il-ħajja tal-bniedem ma tikkonsistix fil-kwantità tal-ġid li wieħed għandu, vera jew le? Hekk jgħidilna. U biex jurina il-realtà tagħha din għalina dak ir-raġel li kellu ħafna ġid, imbagħad l-uċuħ tar-raba tiegħu tant għamlu qal ħajkolli nħott l-imħażel li għandi nibni ikbar minnhom u mbagħad naħżen kollox u mbagħad ngħidilha ruħi strieħ ruħ għax għandek ħafna merfuħ ħafna snin. Però dakinhar stess Alla talbu ruħek hija ddomandata minnek illum stess. U Ġesu għallu jgħidlek x'ħajsir mbagħad mill-ġid tiegħu. Hekk jiġilu kull wieħed li mhuwiex għanu quddiem Alla. Kif insiru Sinjur quddiem Alla billi aħna nifirħu fil-preżenza tiegħu u l-kelma tiegħu tkun ta' bilħaq il-daqs li kieku għandna l-għana kollu. U ċoj allura li aħna nkunu kapaċi nagħmlu bħalma met Marija meta fetħet il-bib għal Ġesu u laqatu f'dara u Ġesu kif kienet id-drawa tiegħu kien jgħallem. Marija qalet, okay, is-sodot għadhom mhux mifruxa, il-musbieħ għadna ma xeltux u il-borma għadna ma ħejjejtiex, però ħanija għax għandi mistieden speċjali llum. Poġġiet ħdejn riġlejn Ġesu u taxqet bi kliemu. Il-pjata l-istoria ta' fuq vera. Marta oħta il-biżla protestat u Ġesu qalilha Marta, inti biżla dwar ħafna affarijiet. Però oħtu għażlet l-aħjar sem li mhux se jitteħdilha. Intom in-nisa tad-dar speċjalment fejn għandkom xogħol illi mhux apprezzat u ma jidhirx. Però jekk ma jsirx wara 3 tim jibda jidher vera, talmu wieqfu billi tħalli taħt il-bank tal-ċina mhux miknus. Id-dar kapaċi tiflaħ tkun tikka maħmuġa biex tkun ferħana. U nadifa biżżejjed biex tkun b'saħħitha. Ma jibdix jitrabba l-mart fija. Kemm aktar importanti li d-dar ta' qalbna tkun miftuħa għal Sidna Ġesu u l-kelma tiegħu. U għalhekk tajjeb illi speċjalment f'dawn iż-żminijiet li qegħdin ngħixu fihom, żminijiet diffiċli, għax huma żminijiet fejn ma fadlinix paċenzja. U jekk m'għandekx paċenzja, m'inti kapaċi tagħmel xejn. L-istudenti tiegħi dawk li jiena jnexxin nipperswadihom li jekk inti tagħmilha bil-mod il-mod, pass kif se nurik jiena, din il-pittura ħad tiġik tajba. U ħad tiġik tajba u ħad tiġik biċċa xogħol li inti tkun ferħan biha. Ftit minnhom hekk jagħmlu. Ma ftit minnhom jibdew iżelġu bil-kuluri u jagħmlu għax iridu jlestuha issa stess. Issa stess! Rid noħodha miegħi. Kif jista' jkun? Kif jista' jkun? Però dik saret ħajjitna llum. Ħtija tal-internet bil-barkiet kollha li ġabilna għax komdu ħafna. Jekk tit informazzjoni ta' kull komdu mid-dar stess. Tista' ssib aċċess għad-dinja kollha għal kull tip ta' informazzjoni. Però tlifna is-saportu illi nimmeditaw. Illi nagħmlu bħalma għamel Iżak, illi sab dak il-ħin għal flaxija, ħareġ fl-eliqi u hemmhekk għad jimmedita. Għad jixtar fuq il-veritajiet tagħna. X'inha meditazzjoni tkellimna din ukoll dwarha fil-passat, mhux darba jew tnejn. Għax naraf l-importanza tagħha u naraf kemm huwa diffiċli li nadottawha bħala dixxiplina ruħna. Il-fatt li inti fil-preżenza tagħha waqaft u b'kelmtu quddiemek ħadd tfittex tara kif din il-kelma tolqotni. Kif tolqotni? X'azzjoni rrid nieħu? Fejn qed nisbalja? Fejn qed nonqos? Meditazzjoni li inti tieqaf Salm 1 vers 2 jgħidilna ħin huwa l-bniedem li ma jimxix fuq il-parità ħżiena, imma aktarx il-għaxqa tiegħu hija fil-liġi tal-mulej u lejl u nahar.
jimmedita fuq il-liġi tiegħu. Tgħidu x'esaġerazzjoni, lejlu nar. Lejlu nar? Anke meta daħħal fil-friexna, anke ma l-ewwel ħaġa li tiġi f'moħħu matul il-ġurnata, iva, lejn dak l-ideal rridu nersu. Jekk inti tant imbiet minnu twaħħax fl-iskrittura, waħħal fik innifsek. Il-bniedem ħieni huwa dak illi lejlu nar kontinwament ma' kull okkażjoni jimmedita fuq il-liġi tiegħu. Jimmedita fuq il-liġi tiegħu. Jekk inti għaddej minn ġnien pubbliku tara żewġ qasafra tal-bejt qegħdin naqru l-żerrija jew xi ħaġa, inti tiftakar falla providenti kif qal Ġesu Kristu ħarsu l-tjur tal-ajru. La jaħsnu, la jaħsdu, u frattant missiekom jitmaħħom. U allura hemmhekk il-qalb se tfur b'ringrazzjament il-Alla. Illi Alla jipprovdilna, li Alla jaf il-każ tagħna. L-importanza tal-meditazzjoni. Salm 119 vers 23 jerġa' jsemmi dal-fatt. Imqar meta l-kbarat joqogħdu jqassu fuqi, il-qaddej tiegħek jibqa' jimmedita fuq l-istatuti tiegħek. Kemm hija realtà din? Fejn nafu li nies superjuri għalina, nies li rridu minnhom, għax huwa supervisor tiegħi, għax hija fenna l-executive tiegħi u jiena rrid inħares lejha u nobdija, qed tifhem, u qed penġini ikraħ ma' ħadd ieħor. Hawnhekk qed jgħid li avolja jiġri li jekk jiena nibqa' nimmedita fuq il-kelma tiegħek. Għax hemm hija l-faraġġ tagħna, mhux vera. U allura meta bil-meditazzjoni il-kelma tal-qed inħalluha tereq fina. Tereq fina. Sponza se tixxarrab u se timtela bil-ilma, mhux billi titfaħħa fl-ilma wara sekonda terġa' toħroġha, tibqa' kważi kif tkun vera. Imma tħallija hemmhekk sakemm tassorbi l-ilma. Hekk ukoll irridu nagħmlu fuq inkwantu qalbna. Ma rridux nagħmlu kif għamilna l-bieraħ jiena u l-mara u ż-żewġ eżiż neputijiet tiegħi, John u Betty, illi tlajna u ġurnata mhux tas-soltu, ġurnata speċjal ħadna agost, u dawn ġew il-passaporti tal-Heritage Malta u għandhom entużjażmu kbir biex jitlu jittimbraw il-timbru tal-mużew ħalli iduru l-mużew ħalli jaqdu tant punti taf kif. U dorna, kemm taħsbu dorna siti tal-Heritage Malta għawdex mid-9 sa 3 ta' f'sinar? 6 siti. Plus ukoll morna il-cliffs tas-Sanab. Waħda mill-iżjed veduti sbieħ tal-Gżejjer Maltin. Imma minna ħafna 50 ħin. Tgħid li x'tallimtu mill-mużewijiet tal-arkeoloġija, tal-istorja naturali, tal-folklor Malti. Ma nafx ta' x'tallimna, għax ikun hemm dawk li suppost taqrom u tħares l-oġġett. Ħalli tifhem daqsxejn. Imma aħna bdejna għaddejjin qisna sajjetta. Għax jridu l-aħma kollox, jridu morru nieklu, jridu morru elf ħaġa. Hekk, jekk qegħdin nagħmlu hekk, inkwantu il-laqgħa tagħna mal-kelma Alla, bir-raġun il-kelma Alla ma tħalli ebda effett fina. Bir-raġun. Inqbadna f'din it-tiġrija miġnuna li qed narawha barra. Jridu nieqfu. Nkunu nies meditattivi. Nies illi naħsbu fuq l-andament ta' ħajjitna. Sokrate kien filosofu pagan, però għal waħda tajba. Il-ħajja mhix eżaminata, mhix dejna li tgħixha. The unexamined life is not worth living. Kif x'inhu jgħid? Għal darba laqat il-musmar fuq rasu. Alla jridna nirriflettu fuq ħajjitna fid-dawl ta' kelmtu, ħalli nagħmlu l-aġġustamenti u l-avvanz illi jixtieq minna. Fl-aħħar l-aħħar punt. Vers 16. Jiena nitaxxa bis-statuti tiegħek ma ninsiex kelmtek. Hawnhekk l-awtur qed jgħidilna żewġ affarijiet. Fuq xiex hija mixħuta huma mixħuta l-emozzjonijiet tiegħek. Aħna għandna diversi emozzjonijiet, kapaċi niddejqu, kapaċi nifirħu, kapaċi nitennew, kapaċi
kaxxassija ta' emozzjonijiet. L-emozzjonijiet tagħna fuq xi xhunu missuta. Jien nitaxxa, hija kelma emotiva ħafna ġver, meta titaxxa, meta ssib il-feliċità tiegħek. Jien nitaxxa bl-istatuti tiegħek. U din il-ħaġa jerġa' jirrepetiha kemm il-darba fl-istess salm. Vers 21, iva x-xhiediet tiegħek huma l-għaxqa u l-kunsulieri tiegħi. Meta għandu bżonn parir, fejn ħajmur? Fil-kelma. Fil-kelma l-kelma tkun tafa. Ma tistax tħalli illi inti taqa' ġogandott u tippretendi li ħammu fittex l-iskrittura. Ma tafix l-iskrittura. Kif tista' tinqala minn dak il-gandott? Għalhekk aħna għandna programm intensiv u kontinwu minn ġimgħa l-oħra illi rridu nsiru nafu x'fiha l-iskrittura. Altrimenti maħniex ħankunu kapaċi, maħniex ħankunu armati tajjeb biex niġġieldu kontra l-problemi tal-ħajja x'vera. L-emozzjoni ta' huma l-istess emozzjonijiet bħalma hemm pereżempju f'Salm 40 vers 8 fejn l-awtur jgħid jiena nifraħ meta nagħmel ir-rieda tiegħek u Alla tiegħi. Iva l-liġi tiegħek qiegħda ġewwa qalbi. Jiena nifraħ. Kemm għandna bżonn forsi naġġostaw ruħna minn jkolli nobdih il-mulej għax issa jkolli nobdih. Dik dak mhux atteġġament tajjeb. Ta' bil-fors? Għax imġiel? Aktar jiena nifraħ meta nagħmel ir-rieda tiegħek. Il-ħajja Kristjana hija għandha tkun ħajja ta' ferħ profond, kbir. U l-ħaġa oħra, mhux biss fuq xi huma mixħuta l-emozzjonijiet tiegħek, imma wkoll fuq xi huwa kkonċentrat moħħok. Alla jridna nużaw l-intelligenza li tagħna, mhux iwarbuha kif jagħmlu ħafna min-nies. Jekk tak intelligenza mod, uża dik l-intelligenza kollha kemm hija għalih. Għalhekk jgħid jiena nitaxxa bl-istatuti tiegħek ma ninsiex kelmtek. Niltaqa' ma' nies jiena illi numru tat-telefon jitalmu bl-amment. Kwalunkwe ħaġa jitalmu bl-amment. Imma bad vers mill-iskrittura m'intix kapaċi titalmu bl-amment. Hemm xi ħaġa ħażina żgur. Għax jekk moħħok jekk l-intelligenza tiegħek kapaċi tużaha f'kull qasam tal-ħajja, ħlief biex inti timbena spiritwalment. Ma ninsiex kelmtek, hawnhekk qed jagħmel dal-proponiment u qed jgħid huwa fatt f'ħajtu. Illi l-kelma tiegħu ma jinsijiex. Meta jiġi affaċċjat bl-art ġrib, jaf illi l-awtorità fuqu mhuwiex kif jidhirlu imma x-xajt Alla. U miktub hija l-deċiżjoni finali tiegħu. U allura jekk il-mulej jistifna l-omor u nibdew sena ġdida l-aħwa. Sena ġdida flimkien. Hemm bżonn nagħmlu pjan mhux vera sena d-dieħla. Pjan li jiena formulajtu hekk ara. 4 punti. Irrid nagħti qalbi l-Alla. Jekk tagħti qalbek l-Alla, se ssib il-ħin, se ssib ħatati mill-offerti tiegħek, ħatati kollox. Imma jekk qalbek mhix mogħtija lill-Alla, l-oħrajn il-bqija ħatamlu tant sforz. Irrid nagħti qalbi l-Alla. Irrid nisimgħu u nos kelmtu. Irrid nisimgħu. Ma rridx vilment jew għal kull liċkan skuża nonqos mill-attendenza tal-Knisja, jew nonqos milli naqra l-Iskrittura. Naf li xut minnkom u nammirhom qegħdin jippruvaw jaqraw l-Iskrittura f'sena. Però jekk inti m'intix qarrej tajjeb, jekk ġifieri ma tħobbx taqra, ħassiba diffiċli dik. U jekk tieqaf, ħatibda ssawat lek innifsek li provajtu ma rnexxilix. Jiena rrid inkun iżjed realistiku. Għax naf kemm hija biżla ħajjitna. Ipprova qraw kapitlu wieħed biss. Ibdew minn Ġwanni, ibdew minn kwalunkwe Vanġelu. Ibdew mis-Salmi. Salm wieħed. Aqrah b'attenzjoni. Aqrah darba 2. Għax meta taqrah l-ewwel darba forsi ma taqraħx bis-sens. Aqrah darba 2 u rrifletti fuqu.
U mbagħad minn dak li qiegħed jibelak. Tkellem mal-Mulej dwaru. Idu kunu realistiċi. Imma fuq kollox rrid nisimgħu u nos kentu. It-tielet irrid inkellmu u nitkellem dwaru. Rrid nkellem il-Alla u nitkellem dwaru. Jekk Alla rebaħna lil nifsu bil-Vanġelu, l-iżjed ħaġa ta' ġid nistgħu nagħmlu nista' madwan hija li ngħaddulhom il-Vanġelu. Illum Alla jbierek għandna ħafna letteratura tajba bil-Malti wkoll. Il-nistgħu faċilment ngħaddu għal xulxin il-nies raba tagħna. Ejjew nkunu avventuruż f'dil ħaġa. Alla jgħidilna għajatli u nisimak. Jgħidilna wkoll iftaħ fommok u jien nimlieħ. Tajba din għall-evanġeliżmu. Meta taħseb illi xarabat ngħid jien. Iftaħ fommok għal Alla u jimlieħ. U r-raba punt fil-pjan tagħna għandu jkun irrid nitenna fil-Mulej. Irridu nagħmluha u nifhmuha darba għal dejjem illi l-fidi kristjana tagħna tnissel fina ferħ kbir. Jekk mhijiex tnissel ferħ, hemm xi ħaġa ħażina. U allura bil-forsa l-irroti armċu u ma jduru bid-batija. Il-fidi kristjana, il-fatt li aħna Alla għamilna werrita tiegħu, werrita ma' Kristu, eredi tas-saltna ta' smewiet, tagħna l-ħajta dejjem. X'ma nifraħx. Minkejja l-fatt li iva irrid nieħu lil-mara l-isptar, jew jiena rrid u nieħu l-karozza għand il-mekkanik u dal-ħafna biżijiet, vera? Il-ferħ tagħna fil-Mulej. Pietru jgħid li għandu jkun wieħed ma jitfissirx u mimli glorja. Kif ukoll jgħid il-katekiżmu ta' Westminster, il-famuż katekiżmu ta' Westminster, l-ewwel mistoqsija għalfejn għamlek Alla? Alla minni biex narfu, nħobbu u ngawdih. Issa u għal dejjem.